L-industriji lokali bejn April u Ġunju li għadda esperjenzaw żieda fit-dħul tagħhom ta' aktar minn 11% meta aġġustat bil-jiem tax-xogħol u mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. Bl-aġġustamenti għall-effetti tal-istaġun idħul żdied ukoll fuq l-ewwel 3 xhur tal-2024. Fil-fatt, ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO urew li fit-tieni kwart ta' din is-sena il-fatturat industrijali żdied bi 3.4% fuq it-3 xhur ta' qabel u bi 11.5% meta mqabbel ma' April u Ġunju tal-2023. Waqt li ġew irreġistrati żiediet fil-grupp industrijali kollha, l-ogħla waħda kienet fl-oġġetti tal-konsum b'6.2% u l-oġġetti kapitali b'6.1% fuq it-3 xhur ta' qabel. Imqabbel mal-istess 3 xhur tal-2023 l-istess soqsma żiedu d-dħul bi 22.6% u 17.5% rispettivament. L-att tal-impjiegi industrijali mqabbel mal-perjodu ta' Jannar-Marzu żdied ukoll bi ftit anqas minn 1% waqt li s-sigħat maħdumin telgħu b'1.4%. Imqabbel mat-tieni kwart tal-2023 kien hemm żieda ta' 1.5% fl-impjiegi, tnaqqis ta' 0.9% fis-sigħat aġġustati bil-jiem tax-xogħol u żieda ta' 4.2% fil-pagi u s-salarji gross.